Insellmilkom dan huwa Time Stock fit-tmiem l-ewwel ġimgħa minn meta l-beda l-ġuri ta' Jorgen Fenech. F'Time Stock dawn il-ġimgħat li ġejjin għaliex dan il-ġuri mistenni li jdum ġimgħat, se nkunu qegħdin kull ġimgħa nagħtukom updates dwar x'ġara fil-qorti, x'seħħ, kif kienet l-atmosfera, sa fejn wasalna, kif wasalna sa hawnhekk. U hekk se nagħmlu din il-ġimgħa vera ilu jumejn biss li beda ma diġà hemm ħafna xi tgħid u kull ġimgħa ħanibdew nagħmlu din il-ħaġa. Ma uħud mill-ġurnalisti tagħna. Fosthom u forsi l-iktar importanti ma' Klara Farrugia li hija l-court reporter tagħna li jfisser illi Klara l-ewwel qed nirringrazzjak tal-li qiegħda hawnhekk għax għadek kif ġejja mill-qorti int issa sija ilu. Iva. Li jfisser illi Klara qed tkun fl-awla 22 li hija l-ikbar awla tal-qorti fejn qed isir dan il-ġuri qed tkun ippakjata u qed jgħidu u qed tara u tisma' kollox. U għalhekk minn għandek għandna bżonn nifhmu ftit mhux biss x'qed għax x'qed b'xi mod ieħor qed naqrah fil-live blogs li t-Times qed ikollha s'issa qed ikollna kuljum. Imma wkoll kif qed tkun l-atmosfera u di l-ewwel mistoqsija tiegħi. How does it feel, MJ? Ara, il-kelma naħseb hija overwhelming għaliex l-ammont ta' informazzjoni li tibda ħirġa, ħanitkellem bħala ġurnalista, l-ammont ta' informazzjoni li tibda ħirġa, litteralment inti ma jista' jaħrablek xejn. Tinsiex aħna għandna l-obbligu illi nwasslu sal-inqas aħbar lill-poplu hemm barra u rridu nżommu f'moħħna li l-poplu mhux qiegħed hemm ġew, il-poplu ma jistax jidħol sfortunatament għal dan il-ġuri. Allura aħna il-punt fejn il-poplu bil-fors ħajkun qed iġib l-informazzjoni minn għandna. Eżatt, allura ma jista' jaħrablek xejn letteralment. Apparti minn hekk għandek numru ta' nies fil-gallerija li xtajjeb ngħidu Mark li aħna qegħdin fil-gallerija mhux intom il-medja biex niftehmu. Eżatt, il-medja qiegħda fil-gallerija, isfel għandek lill-akkużat mad-difiża, il-prosekuzzjoni u l-parti ċivili, ovvjament l-imħallef u l-ġurati, u wara l-akkużat għandek il-familjari, kemm il-familjari ta' Jorgen Fenech kif ukoll il-familjari ta' Defni Caruana Galizia. Aħna mbagħad qegħdin fil-gallerija fuq in-naħa tax-xelluk u fuq in-naħa tal-lemin u mbagħad għandek ħafna studenti tal-liġi u anke avukati li qed juru wkoll interess fil-każ u jiġu jisimgħu l-każ. U l-atmosfera kif inhi, jiġifieri meta tħares lejn Jorgen pereżempju? Sfortunatament minħabba li qegħdin fejn qegħdin lil Jorgen Fenech ma tantx naraw ħlief għal meta jitkellem mal-avukat tiegħu għaliex jersaq il-qudiem u hemmhekk ikun il-punt fejn aħna tara għax isu jersaq l-mixxifer tal-gallerija biex niftehmu. Ma tista' tara l-ebda reazzjoni lanqas tal-familjari. Jiġifieri sissa ma qal xejn. Le, f'dal-istadju Jorgen Fenech ma jistax jitkellem. Ma jistax qas kieku jrid. Le, ma jistax. Ovvjament jekk ikun irid iqajjem xi punt, ħajqajjem xi punt permezz tal-avukati tiegħu. Ġu jitkellem permezz tal-avukati. Eżatt. Jista' jitkellem f'xi ħin fil-ġuri jista'. Iva, mela. U f'liema ħin. Mela, palissa qegħdin fl-istadju ta' provi prosekuzzjoni. Jiġifieri il-prosekuzzjoni qed tressaq il-każ tagħha, ix-xhieda tagħha, iktar tard se jkun hemm il-provi tad-difiża u qabel il-provi tad-difiża Jorgen Fenech jista' jagħżel illi jitla' jixed u jagħti l-verżjoni tiegħu. U din tkun naħseb l-ewwel darba li Jorgen Fenech tkellem fil-qorti. Tkellem. Għax sissa qatt għadu ma tkellem fil-qorti. Jekk jasil li din tkun l-ewwel darba. Meta ngħidu prosekuzzjoni biex in-nies jifhmu ġvie qed ngħidu, inti għandek il-prosekuzzjoni huma l-avukati tal-AG u l-pulizija u x'hekk li jirrappreżentaw l-Istat Malti li qegħdin jagħmlu l-każ kontra Jorgen. Eżatt. Għandek meta ngħidu l-avukati tad-difiża ġifieri l-avukati ta' Jorgen, għax dan l-ġuri tiegħu, dan l-ġuri ta' persuna waħda mhux bħalma kienu l-ġurijiet l-oħrajn ta' diversi nies. Imbagħad għandek l-avukati u l-familjari ta' Defni li jgħidulhom parti ċivili. Ġifieri li mhumiex ħessax. L-avukati li jirrappreżentaw il-familja tal-vittma. Eżatt. U dawn ikunu fil-każ imma jew ma jkunux jitkellmu ma jitkellmu. Ma jitkellmux, però ovvjament xorta huma parti mill-każ. Imma le ma jistgħux jitkellmu. Ma jitkellmux. Le. U la, iġifieri sissa Jorgen qiegħed hemm ma jgħid xejn. U l-atmosfera kif hija tens hija Le, mhijiex tensed. Le, I mean, kulħadd tifukat, ovvjament. Illum eżempju smajna x-xhieda bdejna nisimgħu x-xhieda tal-Assistent Kummissarju Keith Arnaud. Ħanarġa' nitkellem fuq il-ġurnalisti. Kulħadd wiċċu fil-laptop
ma tazzardax tolli dejk minn fuq il-laptop għax l-ammont ta' informazzjoni li bdiet ħirġa, id-dettalji li jidħlu fiha l-investigaturi hija surreali kważi kważi. Illum per eżempju, illum konna naqraw fil-live blog, kultant insemmi live blog biex nfakkarkom li aħna għandna live blog u anke jekk ma tisimgħux dan il-podcast tistgħu issegwu kważi minuta b'minuta x'kienet jiġri fil-qorti. Kienet jispjega per eżempju kif waslu biex identifikaw il-mobiles. Il-mobiles tal-Aħwa de Giorgio, il-mobile minn fuq ntbagħat l-SMS minn fuq il-baħar li triggerja l-bomba. Ekku, affaxxinanti kważi kważi, x'tibda tajt l-ammont ta' dettalji li jidħlu fih l-investigaturi. Aħna li nkunu hemm barra nisimgħu biss x'sabu, imma kif waslu għalih nisimgħu f'dal-istadju jew fl-istadju li jsir qabel tal-kumpilazzjoni. Ġi bħalissa Kitarno dak iż-żmien fit-2017 kien fuq il-Homicide Squad. U ġi jekk min isir żball assenjat biex jinvestiga dal-każ flimkien mal-FBI, eventwalment anke l-Europol, imma minn Malta u kien qed imexxi l-każ. U x'qed jagħmel ikkorreġini Kitarno huwa qed jispjega lil ġurati pass pass ta' kif ġara l-merder u kif waslu biex il-pulizija identifikat in-nies. Bażikament beda minn meta daħal ir-rapport li seħħet splużjoni fil-bidnija. Fit-tlieta ta' wara nofsinhar ta' 16 Oktober 2017. U bat ovvjament baqa jispjega l-investigazzjoni kif żviluppat, l-esperti li ġew maħtura, min kien il-maġistrati inkwerenti, l-assistenza tal-FBI, il-Europol, kif waslu għall-eżekuturi. Daħal f'dettall li interessanti kif beda jgħid kif irnexxielhom il-mobile sabu 3 mobile numbers illi ma kienu jintużaw kważi qatt għax kienu ta' cheap burner phones illi dawn kienu xtraw eventwalment sirna nafu biex jużawhom. U 2 kienu qed ikunu ħafna n-naħa tal-bidnija. Per eżempju saru jafu anke għalija affaxxinatni fiex ħimbe wieħed u ieħor twaħlet il-bomba x'issatejn nieqes 20 ta' filgħodu għax dak mill-lokalizzazzjoni sim card tal-bomba illi bdiet taqbad ma' cell tower tal-bidnija. Għax il-bomba kellha sim card apparentament. Għażgu bil-forza. Xi ħaġa li wkoll affaxxinatni minn l-assistent kommissarju illi jispjega b'mod sempliċi, ma rridux ninsew Mark illi qudiemu l-ġurati huma nis bħalna. Normali da. Normali. Nis mitriq. Eżatt, mhux kulħadd għandu forsi ċertu background. Allura literalment jidħol f'dettall fejn jekk qed jissemma burner phone, literalment jispjega x'inhu burner phone u għalfej il-kriminali jużaw burner phone. Dettali li literalment apparti li qed iressaq l-evidenza, isma' jiena tinressaq it-tali evidenza ma ħan nispjegalkom għalfejn tintuża din il-ħaġa biex intom tifhmu aħjar għaliex fl-aħħar mill-ħardu nifhmu illi mhux kulħadd qed jifhem ċertu forsi klim tekniċi li jintużaw, ċertu apparat teknoloġiku li jintuża. U inti jiena wkoll waqt is-seduta bdejt nitgħallem ċertu affarijiet fejn jitlu affarijiet ta' IT u lokalizzazzjoni u service providers bdejt. Imma tiskanta kemm il-pulizija jkunu jafu fejn qegħdin il-mobile sija b'sija li ma x'telefonati jagħmlu kemm damu. Kull sija l-mobile jibgħat update lill-cell tower. Imma per eżempju kienu anke jafu li SIM card ma kien ġo mobile, imma kienet mwaħla ġo, għalhekk indu naqalhom dik ġo bomba. Imma għax inti semmejt il-ġurati. Fl-awla hemm imħallef, ovvjament, il-imħallef Edwina Grima, però hija huma l-ġurati li ħajdeċidu huma dawn nies normali li se jiddeċidu jekk Jorgen Fenech wara li jisimgħu kollox u ixħati jew le. U nhar l-erba' nażlu dal-ġurati. U damu ħafna jinażlu. Għalfejn x'beda jiġri? U kif il-proċedura, kif jinażlu l-ġurati? U għalfejn jinażlu dawk u x'tib ta' nies ikunu? U naturalment ma nistgħux ngħidu min huma, ma x'tib ta' nies ikunu? Huma nies kulħadd jista' jiġi imma jkunu professjonisti ġifieri, le kulħadd jista' jiġi majjat biex ikun ġurat. Hemm pool ta' nies li ma jistgħux ikunu ġurati bħal aħna. Bħalna l-ġurnalisti. Aħna mill-ewwel niġu eżentati għalfejn għax aħna nkunu esposti għall aħbarijiet aktar spiss. Allura awtomatikament nistgħu nkunu preġudikati. Imma l-bqija nies normali.
Però kien hemm ħafna nies illi bdew għax inti il-proċess kif inhu biex jinażlu l-ġurati, jiġu ħafna nies fil-għodu. Fid-disa l-imħallef tiftaħ, tibda tajjat lil-persuni li jiġu majta. Maħniex korretti fuqha, però xi ħaġa li nnotajna Mark din id-darba rajna isu ammont ta' nies akbar quddiem Awla 22, ġifieri jista' jkun illi jekk normalment jiġu majta 100, din id-darba ġew majta aktar minħabba l-portata tal-każ. Xaġa oħra li bdejna ninnotaw kienet il-ġurati, il-nies li huma possibilment jintażlu ġurati, jidħlu u wara ftit joħorġu. Dak kif isser li dak il-bniedem ma ġiex magħżul. Infatti sal-11:30, ġifieri bdejna fid-9, sal-11:30 kull ma kienu għadhom jintażlu kienu biss 3 ġurati. Issa ovvjament aħna ma nistgħux ngħidu x'kien qed jiġri ġewwa. Imma dawn għax aħna ma nistgħux daħlu u għal xi raġuni ma setgħux ikunu ġurati. Litteralment tara nies deħlin ftit wara tarahom ħerġin. Dak ifisser li ingħajad biex possibilment ikun ġurat, daħal u ma nqabadx ġurat. Ekku. U b'kollox kemm ingħażlu? B'kollox intażlu 15, għandek 9 ġurati li waħda minnhom hija l-prim ġurat, u mbagħad għandek 6 riservi. Normalment jintażlu 3 riservi, imma minħabba l-portata tal-każ l-imħallef għażlet 6. U din ġrat ukoll fil-ġuri ta' Maksar. Tas-sena l-oħra. Ekku. Eżatt, għax tajjeb li nfakru lin-nies illi inti sissa kellek qabel dal-ġuri kien hemm il-ġuri tal-Maksar is-sena l-oħra bħal da żmien sena illi kien sab wieħed mill-aħwa tal-Maksar u s-sieħeb tiegħu Roberta Ġus u Jamie Vella ħatja illi provdew il-bomba u dawk weħluhom morhom il-ħabs u qabilhom fi 2021 il-koħħu kien biex infakru n-nies għax inti taf. Fi 2021 il-koħħu kien iddeċida li jammetti ħa 15-il sena bil-pattu l-kundizzjoni li jikxef. U dak wassal biex sena wara sar il-ġuri tal-aħwa de Giorgio. Dawk instabu dawk ammettew eventualment. Ammettew l-ewwel ġurnata. Ekku, ammettew l-ewwel ġurnata qabel kien ħajibda l-ġuri. Eżatt kif beda l-ġuri. Eżatt kif beda. Ħadu 40 sena ħabs. U dawk huma n-nies illi għamlu l-bomba. Ġifieri sissa weħlu n-nies illi poġġew il-bomba, weħlu n-nies illi provdewa u dan il-ġuri huwa ta' Jorgen huwa għal persuna li l-prosekuzzjoni qed jgħidu dan huwa l-persuna illi riedu il-qtil illi qabbat il-xi ħadd u ried li tinqatel. U fuq dan il-punt tajjeb insemmu naqra l-bieraħ eżempju l-avukat fisem l-Avukat Ġenerali Anthony Vella speċifika illi f'dan l-omiċidju kien hemm ħafna rwolijiet. U għalek. Biex ngħidu l-nies il-biraħ Anthony Vella li wieħed mill-avukati tal-AG kienet jispjega l-ġurati x'għandhom jagħmlu mhux hekk. Ekku. Bdiet ir-rekwiżitorja jgħidula, ġifieri fejn il-prosekuzzjoni tibda tispjega l-każ tagħha. Bażikament jispjegaw dak li jinqara minn fuq il-Bill of Indictment, l-att tal-akkuża, x'wassal biex eventwalment Jorgen Fenech issa qed jgħaddi ġuri, u mbagħad jidħlu f'punti aktar iddettaljati bħal omiċidju jista' jkollu ħafna persuni li jkunu għadin jkollhom ir-rwol differenti, ma jfissirx li għandek persuna waħda. Daħal ukoll fuq punti fejn issemmiet anka Defni b'mod personali, Mark, għaliex u beda jgħid isma' Defni tikteb x'kienet tikteb, hawnhekk il-punt jibqa' fl-aħħar mill-aħħar illi inqatlet ħabba xogħla. U dan għamela ċen kbir ħafna l-avukat. Il-ġurati kienet jgħidilhom isu aħna hawnhekk mhux qed niddeċidu fuq jekk kellix raġuni jew lef li tikteb. Ekku. Aħna hawnhekk qed niddeċidu li fuq mara illi nqatlet minħabba xogħla. Ekku, u fl-aħħar mill-aħħar mara illi kienet kienet literalment qed nikwataħ, mara li kienet li kellha il-xewqat tagħha, il-ħolm tagħha. Iva, beda jgħid eżempju din qatt marat in-nepotijiet tagħha, daħal f'ħafna dettall. Daħal jisu fl-aspett uman. Iva, daħal fl-aspett uman. Atlet mara. Ekku. Mhux ġast ġurnalist. Mhux ġast ġurnalista, ekku. U naturalment il-ġurati naħseb ikunu qed jisimgħu jieħdu n-noti xiex. Iva, infatti fil-bidu tal-indirizz tagħha l-imħallef tagħthom literalment handbook u qaltilhom irridkom tieħdu n-noti.
Għaltilhom għax waqt dan il-ġuri ħajħorġu ħafna dettalji huwa kważi impossibbli li tiftakar Li kollox. tiftakar kollox. Għaltilhom speċifikament irrid narakom tieħdu n-noti. Dik kull meta jkun hemm ġuri li jagħmel host fil-pajjiż dejjem tinqala din il-mistoqsija. X'ġifieri każ bħal da jiddeċidu nies li mhumiex kwalifikati, li mhumiex imħallfin, li mhux maġistrati. X'inhu l-punt li taqbad in-nies mit-triq u ġibhom jiddeċidu każ bħal dan? Tagħmel sens. Infatti fl-indirizz tagħha l-imħallef l-ewwel ħaġa li semmit qalet jiena l-imħallef tal-liġi, intom l-imħallef tal-fatti. U speċifikat ukoll illi il-każ huwa Repubblika ta' Malta kontra Jorgen Fenech. U hemmhekk fejn jidħlu l-ġurati għaliex ir-Repubblika ta' Malta l-Istat, il-ġurati qed jirrappreżentaw lill-Istat. U bekk jidħlu n-nies kwalunkwe mis-soċjetà jiddeċiedu. U mbagħad ovvjament fejn tidħol l-imħallef? L-imħallef tidħol fuq l-aspetti fejn jitlu punti legali. Fejn jitlu elementi U l-imħallef fl-aħħar tagħti is-sentenza jien naħseb ukoll. Ekku, is-sentenza tingħata bbażi tal-verdett. Ok, huma jiddeċidu jekk hux ħati jew le. U l-imħallef imbagħad tissentenzjah. Ekku. Abbażi tal-verdett, ġifieri jekk ma nafx il-verdett ġi 9-0. Abbażi ta' dak il-verdett tittati s-sentenza. Ok, imma mhux il-ġurati jiddeċidu kemm imur ħabs jew kemm ma jmurx. Jekk jeħel. Le, abbażi ta' numri biex niftehmu jekk hemm 9-0 ġifieri il-maġġor kollha qed jgħidu ħati jew kollha qed jgħidu mhux ħati, mela s-sentenza tkun fil-massimu. Ok, ġifieri xorta marbuta mal-verdett, letteralment. Ġifieri ma kemm hemm li qed jgħidu ħati jew kemm hemm li qed jgħidu mhux ħati. Ukoll il-bieraħ kien hemm dal-moment jiena impressjonat fis-sens rajtu hekk rajtu spikka. Imma fejn int nivella beda jgħidilhom se tisimgħu wkoll l-evidenza se tisimgħu recordings ta' Jorgen jitkellem pereżempju x'kienet dik il-biċċa. Dak il-ħin beda jispjega x'ser ikunu qed jisimgħu, ġifieri beda billi jgħid isma' ħadd jisimgħu ix-xhieda, lead investigators fil-każ, pulizija, eżatt, pulizija li kienu fuq il-post, it-tim forensiku, esperti barranin, dawn kollha ħajkunu qed jitilgħu jiġdu matul il-ġuri. Ma mbagħad qal ukoll ħadd isimgħu ir-recordings illi Melvin Tewma, konverzazzjonijiet illi saru bejn Melvin Tewma u Jorgen Fenech. U fosthom għaliex Melvin jgħid illi f'ċertu żmien kien qed jirrekordja lil Jorgen Fenech. U dawn huma recordings. Ekku. U l-aħħar ħaġa naħseb illi spikkat kienet illi l-avukat Vella qal illi ser nisimgħu lil Jorgen Fenech jgħid lil Tewma mhux jiena fiċta. Ġifieri dawn it-tlieta ser inkunu qed nisimgħuhom żgura li x'proprju l-avukat Vella qal illi dawn ir-recordings ser ikunu qed jitresqu bħala prova biex literalment jisimgħuhom il-ġurati. U dawn huma l-prova li l-prosekuzzjoni qed tgħid fost il-provi li l-prosekuzzjoni qed tgħid li għandha biex tikkonvinċi lill-ġurati li Jorgen Fenech huwa ħati. Jiġifieri dawn huma recordings li l-ġurati se jkunu qed jisimgħu u l-prosekuzzjoni qed tgħid dawn huma parti mill-prova li vera Jorgen kien. Isemmi l-150,000 dawk x'inhuma? Mela, il-150,000 huma parti mis-somma li ngħatat biex tinqatel Daphne Caruana Galizia. Però, Mark, nibdew nispjegaw forsi ftit mill-bidu tal-istorja. Mela, kollox tela minn meeting, minn laqa li saret bejn Jorgen Fenech u Melvin Tewma. Bażikament, Jorgen Fenech kien qal lil Melvin Tewma ejja Porto Masa għax għandi bżonn ninkellmek, u meta wasal għallu biex jibda il-pjan biex tinqatel Daphne Caruana Galizia. Allu wkoll biex isib lil George De Giorgio speċifikament lil George, iżda Melvin Tewma ma kellux il-kuntatt ta' George u rnexxielu jiddobba il-kuntatt ta' Alfred De Giorgio. Li huwa ħu George. Li huwa ħu George. Dak kollox xed tgħid il-prosekuzzjoni u xed jgħid Melvin Tewma. Mhux hekk? Għaliex Jorgen Fenech importanti ngħidu qed jibqa' dejjem jgħid dejjem hekk kien jgħid u hekk għadu jgħid li huwa innoċenti li mhux ħati. Biex nagħmlu ċara anke issa f'dan it-trajel qal jien mhux ħati. Imma da xed jgħidu l-prosekuzzjoni. Eżatt. Issa, iltaqa' ma' Alfred De Giorgio, Melvin Tewma iltaqa' ma' Alfred De Giorgio u qallu illi
għandu persuna li jixtieq li tinqatel Daphne Caruana Galizia. U mhux li jixtieq biss, imma li lest li jikkummissjona li jagħti l-flus biex tinqatel. U Alfred qallu imma dan iħallas u Melvin Tewma qallu ifhem, kieku jiena ma ġejtx hawnhekk, ma kontx ħanieħu l-intrigu li niġi hawnhekk u nistaqsik. Alfred de Giorgia qallu ħanitkellem ftit ma' sħabi, qallu u narġa' nkellmek lura. Xi jumejn wara minn għalija Alfred raġa iltaqa' ma' Melvin Tewma u qallu okej, qallu iva, għal prezz ta' 150,000 euro, mek fejtlu l-150,000 euro. Il-prezz tal-qtil kien 150,000. 150,000. Għallu kol illi jrid 30 upfront deposit u irrefondibli. Ġvi kiġri xi ħaġa u l-qtil ma jsirx iżommuhom 30 tal-ma u l-120,000 l-oħra joħodhom wara l-qtil. Imbagħad il-bieraħ issemma illi kien hemm xi 400,000 euro oħra illi nataw lill-Aħwa de Giorgia u l-Koħħu. Ekku, aktar milli 400,000 euro oħra, allegatament Jorgen Fenech nefaq mal-400,000 euro inkluż il-150,000, infatti anka qiegħda fil-lat tal-akkuża, ġifieri. Literalment ħanaqra jirriżulta wkoll il matul il-ġimgħat u x-xhur wara l-omiċidju sakemm ġie arrestat Melvin Tewma nhar l-14 ta' Novembru tas-sena 2019, l-akkużat Jorgen Fenech ħareġ ukoll eluf ta' euro fost oħrajn biex jiffinanzja d-difiża legali ta' Alfred u George de Giorgio flimkien ma' Vince Muscat. Ġifieri Alfred u dawk l-400,000 euro jinkludu wkoll il-150,000 kif ukoll fi spejjeż ta' difiża legali. Ġifieri biex niftehmu allegatament il-prosekuzzjoni qed tgħid illi Jorgen l-ewwel ħallas 30,000 deposit, imbagħad ħallas 120,000 wara l-inqatlet, u mbagħad peress li inqabdu ġewwa Eżatt, l-ewwel tom 5,000 iktar għax kellhom jixtru xi affarijiet biex ikunu jaf kif ħajoqtlu sew insomma u tom il-5,000 iktar. U mbagħad peress li nqabdu f'Diċembru ta' 2017 sakemm ġie arrestat Melvin fi 2019 f'dawk is-sentejn kienet iħallsilhom l-avukati l-ispejjeż legali. Jorgen lill-Aħwa de Giorgia u l-Koħħu. U l-prosekuzzjoni qed tgħid isma' di wkoll approva u x'hekk. Infatti qiegħda mniżla, qiegħda mniżla tal-akkuża. Il-bieraħ ukoll ħarġet, naħseb li dik kienet ħarġet imma x'imbagħad jibdew joħorġu issa jerġa' jibda fil-qorti jerġa' jibda jiġi rrakkontat il-merder innifsu kif ġara l-assassinju nnifsu ġifieri kif marru f'nofs tal-lejl jagħmlu l-bomba, fetħula l-karozza, kif splodiet, kif kienet fit-triq u mbagħad żelqet għal ġolalqa. U f'minnhom ukoll semmew ħan semmija di mhux għax ma kienx issemmit qabel, imma għaliex naħseb ħafna nies qabżitilhom illi l-investigaturi sabu container tal-petrol li kienu wkoll tqiegħed mal-bomba ġol karozza. Hux. Għaliex? Iva Mark, il-bieraħ l-avukat fissem l-avukat ġenerali Ant Nivella waqt ir-rekwiżitorja qal illi l-investigaturi sabu landa mimlija petrol fil-karozza biex żgur il-qtil ikun suċċess biex żgur il-Daphne tinqatel. Apparti il-bomba biex in-nies jifhmu. Mela, illum qala Kitarno wkoll fil-qorti qal fil-bombi ta' qabel, għax kulħadd jaf li kien hemm diversi bombi qabel, karozzi bombi qabel. Il-bombi ġielu kienu jitpoġġew, anzi normalment kienu jitpoġġew taħt il-karozza. Din id-darba biex żgur tmut poġġewha ġol karozza taħt. U infatti qalu wkoll illi mal-ewwel daqqatajn ovvjament l-investigaturi kollhom ċertu esperjenza, ma l-ewwel daqatajn kif waslu fuq il-post setgħu jinnutaw illi l-bomba din id-darba tpoġġiet ġewwa l-vettura u mhux taħt il-vettura. Mill-mod ta' kif splodiet u anke mill-mod ta' kif bdiet tinħaraq il-karozza. Okej. Imma mhux hekk biss, jiġifieri mhux biss għamlu bomba li kienet TNT taħt is-sit. Imma wkoll kien hemm container petrol ġol karozza. Eżatt. Biex meta l-bomba biex jassiguraw jieħu nar u tinqatel. Kien hemm mument ukoll il-bieraħ fejn l-avukat qal lill-ġurati importanti li ma tkunux bajjiż la favur laqqas kontra Jorgen Fenech. Ekku, infatti waqt ir-rekwiżitorja semma wkoll li l-akkużat, ġifieri Jorgen Fenech, f'dan l-istadju għadu preżunt innoċenti, però spikkat ukoll kwotazzjoni li qal fejn
u spiċċa l-opening statement tiegħu fejn qal hija disgrazzja illi persuna innoċenti jinstab ħati għal imma hija disgrazzja akbar illi persuna ħati jinstab innoċenti. Għal il-ġurati. Lil-ġurati. Illum ukoll Keith Arnaud kienet spiega kif waslu għall-aħwa de Giorgio u l-koħu għal konna diġa nafu bijom, għal imma bat il-mobiles wasluna għandhom. Imma l-għana fil-biraħ u laqqas illum, naħseb il-biraħ, ħarġet dil-kwistjoni tal-elezzjoni ta' 2017, li jisu kollox kienet idur xiftit jew isma l-elezzjoni, għalix huma bdew jippjanaw, allegatament bdew jippjanaw biex joqtlu qabel l-elezzjoni. Tħabbret l-elezzjoni u waqaf kollox, u. Eżatt, minn dak li qed tallega l-prosekuzzjoni, jider illi Jorgen Fenech għal il-Melvin Theuma biex iwaqqaf il-pjan. Umbat, wara li saret l-elezzjoni, kienem din l-urġenza, kważi nistaw ngħidu, infatti l-avukat beda jispjega mill-aktar fis possibbli biex il-pjan iseħħ. Għaliex skont Jorgen Fenech kienet ser tippubblika xi ħaġa fuq din id-darba, mhux fuq it-tiju tiegħu. Għaxu qabel il-Melvin kien qed jgħidlu għax ħadd ippubblika xi ħaġa fuq it-tiju tiegħu. U wara l-elezzjoni beda jaġlu allegatament il-prosekuzzjoni għattejt. Ekku. Beda jaġlu biex ħaffu jagħmluha. Possibbli. L-elezzjoni kienet f'Ġunju u mbagħad inqatlet f'Ottubru. Kif se jiġri issa? Kif se jaħdem il-ġuri? Mela, nhar l-erba' llum il-ġimgħa, nhar l-erba' nażlu. U beda qisu. Il-bieraħ il-ħamis kienet l-ewwel ġurnata fejn inqrat rekwiżitorja, insomma fejn tkellem l-opening statement tal-Avukat Ġenerali jispjega għalfejn il-prosekuzzjoni taħseb li Jorgen Fenech huwa ħati u llum bdew ix-xhieda l-ewwel wieħed Keith Arnaud. Kemm fadallu jixed Keith? Fadallu ġranet. Fadallu. Aħna qed nismaw li fadallu madwar għandu 3 ijiem jixed inkluż il-kontrożami. Il-kontrożami għamlu l-avukati li ssir minnaħa tad-difiża. Eżatt. Imbagħad f'xi mument irid jixed Melvin u xek naħseb. Eżatt. Melvin huwa jisu b'xi mod jew ħafna jekk ħanqablu Mark ma kif imxejna fil-ġuri tal-Maksar għaliex tajjeb ngħidu li ħafna mixjieda ser ikunu simili għax il-każ huwa ovvjament l-istess wieħed. Lil Melvin Theuma għamilna 4 ijiem nisimgħu waqt il-ġuri tal-Maksar. Jiġifieri tista' tgħid li din id-darba. Jista' jkun li tkun ġranet qed ngħidu ġifieri. Ekku. U nafu meta jmissu Melvin jew għadna li. Le, ma nkunux nafu. Ġi aħna llum nafu li Keith Arnaud għax qiegħed hemm x'ġej ma nafux. Le. Mela. U dawn huma il-provi tal-prosekuzzjoni u x'hekk. Eżatt. Dan huwa l-istadju fejn il-prosekuzzjoni tressa il-provi tagħha l-evidenza. Eżatt, l-evidenza li għandha biex tagħmel l-argument li Jorgen huwa ħati. Issa se jiġi fażi oħra fejn l-avukati ta' Jorgen id-difens iresqu l-provi tagħhom biex jgħidu li Jorgen mhuwiex ħati. Bil-possibilità illi anke Jorgen jixed. U Jorgen jista' jixed hemmhekk, għadna ma nafux se jiġri imma jista' jixed. Imbagħad issa la darba id-difiża tagħlaq il-provi tagħha. Imbagħad isir ir-replika fejn il-prosekuzzjoni tarġa' titkellem, tarġa' issostni l-argument tagħha fejn għandu jinstab ħati, u mbagħad ikun hemm il-kontro replika fejn id-difiża tarġa' issostni għalfejn m'għandux jinstab ħati, u mbagħad finalment ikun hemm l-indirizz tal-imħallef. Fejn imbagħad kif ittemm l-indirizz tibgħathom jiddeliberaw. Tibgħat l-ġurati jiddeliberaw biex jiddeċidu. U ma jistgħux joħorġu qabel ma jkun hemm verdett. Jidħlu u joħorġu b'verdett. Ġranet jiġi. Eżatt, joħorġu biss b'verdett. Mbagħad il-prim ġurat jaqra l-verdett? Il-prim ġurat taqra l-verdett. Nkunu nafu jekk Jorgen nistab xħati jew le. Ekku, possibilment jista' jkun li sentenza ma tkunx dakinhar tal-verdett. Eżatt, jista' jkun. Ġieli rajna f'ġurijiet. Xi ġranet wara. L-ewwel jinstab ħati, mbagħad ġranet wara nkunu nafu jekk jinstab ħati x'sax ma jinstabx ħati jinħeles, m'hemmx sentenza. Mela, ħaniqfu għawa lissa, hemm ħafna affarijiet li medniex, imma nittamu ma stajniex nibqgħu għawa, tanna kien hemm jumejn ġuri ma stajniex nagħmlu. Biss tfadal ħafna x'nisimgħu minnaħa tal-Assistent Kummissarju Keith Arnaud. Eżatt, ġi Keith Arnaud aħna qegħdin nirrekordjaw dan wara biss nofstanar li għadu jixed Keith Arnaud, ġifieri aħna qegħdin nirrekordjaw illum il-ġimgħa wara nofsinhar. Ġi fadallu jixed probabbilment ikun qed jixed anke naħseb xi ġurnata l-ġimgħa d-dieħla, għax il-ġuri mit-tnejn sas-sibt. Eżatt, iva.
Iġri għad fadal, aħna ħaniqfu għax sawnek nafu sissa, u anka biex dal-podcast ma jkunx twila ad eternum, imma nittama illi b'dan il-podcast kjarifikajna xi affarijiet li forsi mhumiex ċari u ennikom tifmu ftit iktar il-proċessi komplikat tal-ġuri. Grazzi ħafna tal-kontu magħna, ħaterġgħu tisimgħuna jekk tridu insomma l-ġimgħa d-dieħla u fil-ġimgħat li ġejjin għadu il-ġuri, grazzi ħafna u għal-ġimgħa d-dieħla.